Il-laqgħa tal-Med9 li se tlaqqa flimkien id-9 mexxejja tan-nofsinhar tal-Unjoni Ewropea illum fil-Berġ ta' Kastilja fil-Belt u anke fl-Imdina hi importanti anke fl-isfond tal-isfidi internazzjonali bla preċedent li għaddejjin bħalissa fil-kontinent Ewropew minħabba il-gwerra fl-Ukrajna li ġabet magħha kriżi fis-settur tal-enerġija u l-inflazzjoni. F'intervista ma' One News, il-kap ta' rappreżentanza tal-Kummissjoni Ewropea f'Malta, Lorenzo Vella qal li dak li jiġri fir-reġjun tal-Mediterran jorqod ukoll l-Unjoni Ewropea b'mod ġenerali. Dan huwa importanti ħafna għaliex apart il-fatt li ħajkun hemm din il-laqgħa tal-kapijiet tal-Istat. Kien hemm diġà laqgħat oħra f'livell ministerjali fuq diversi suġġetti illi huma ta' interess kemm għal pajjiżi dawn id-disa pajjiżi fil-Mediterranean Basin, Sea Basin, però wkoll għall-Kummissjoni Ewropea. Fl-aħħar mill-aħħar dak li jiġri fil-Mediterran huwa ħajkollu riperkussjoni fuq l-Unjoni Ewropea in ġenerali. Hawnhekk u semma temi li affettwaw lil pajjiżi fir-reġjun tal-Mediterran dan is-summit ikun forum importanti għall-Unjoni Ewropea. Dan hekk kif dan is-summit bejn dawn iż-żewġ mexxejja Ewropej qed isir ftit ġimgħat qabel mal-mexxejja Ewropej jiltaqgħu għal summits tal-Kunsill Ewropew fi Brussell fl-20 u fl-21 ta' Ottubru li ġej. Nistgħu nsemmu l-immigrazzjoni, nistgħu nsemmu l-enerġija pereżempju, l-ħtiġijiet enerġetiċi tal-Mediterran probabbilment, mhux probabbilment żgur, huma differenti mill-ħtiġijiet enerġetiċi tal-naħa ta' fuq tal-Ewropa. Fil-Mediterran insibu numru ta' gżejjer illi jaffettwa b'mod differenti it-topografija u l-ġeografija ta' kif ikollok aċċess għas servizzi pereżempju. Ġifieri l-Unjoni Ewropea, il-Kummissjoni Ewropea tisma' b'importanza kbira id-diskussjonijiet li jkun hemm f'dan il-livell f'kuntest reġjonali wkoll għaliex dana tgħin biex id-deċiżjonijiet li jittieħdu f'dan is-summit jew f'daw id-diskussjonijiet ministerjali ikollhom riflessjoni adattata fuq il-politika tal-Unjoni Ewropea in ġenerali. Lorenzo Vella semma wkoll kif fil-preparamenti għal din il-laqgħa tal-lum matul din is-sena f'pajjiżna saru laqgħat ministerjali dwar suġġetti importanti għar-reġjun u anke għall-Unjoni Ewropea.